In-natura hija parti essenzjali mill-ħajja tal-poplu Malti u għawċi kollu, u għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid tiġi bidla anke fil-mod ta' kif wieħed iħares lejn in-natura. Sostna dan il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tnejn filgħodu għamel żjara fil-Park tal-Majistral fil-Manikata. Mal-wasla tiegħu huwa ntlaqa mill-President ta' Nature Trust Vince Attard, Martin Gallia, President tal-Heritage Park Federation, u minn Darren Saliba, Site Manager ta' dan il-park. Huma laqgħu b'sodisfazzjoni l-proposti għal dan is-settur li qed iressaq il-Partit Nazzjonalista, inkluż is-sett ta' 7 proposti għas-settur ambjentali kif ukoll dawk dwar il-bidla fil-klima. Hemm ukoll proposti għal spazji aktar miftuħa u ħodor kif ukoll ir-riġenerazzjoni tal-ambjent naturali, rurali u urban ta' pajjiżna, proposti li ssawru permezz tal-cluster tal-ambjent fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar il-ħidma prezzjuża li ssir minn dawn in-nies sabiex ikun konservat il-wirt naturali ta' pajjiżna. Dan anke fid-daw tal-fatt li iktar ma jgħaddi żmien l-art qed issir riżorsa li kulħadd irid jibniha. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista minn dejjem saħaq li għandu jkun hemm bilanċ. Bernard Grech qal il-familji Maltin u Għawċin għandhom ikollhom iktar parks bħal dawn fejn ikunu jistgħu jqattaw il-ħin liberu tagħhom. Dan għaliex il-ħin ta' mistrieħ huwa parti integrali li jgħin fis-saħħa mentali. F'dan il-Park Nazzjonali issir preservazzjoni ta' flora u fauna Maltija, kif ukoll konservazzjoni ta' diversi siġar li jeżistu fil-Park tal-Majistral. Apparti dan jiġu organizzati diversi mixjiet edukattivi kif ukoll rikreazzjonali. Tkellimna mas Site Manager Darren Saliba li spjegalna kemm huwa kruċjali li jkun hemm aktar fondi għal dawn il-parks. Postijiet bħal dawn huma importanti kemm għal saħħa mentali kif ukoll saħħa fiżika u għan-nies. L-ambjent huwa importanti wkoll għal ġenerazzjonijiet futuri tagħna. U aħna għalhekk nixtiequ naraw li l-Park tal-Majistral bħala żona protetta jiġi estiż ukoll u li jkopri żoni oħra fejn aħna nkunu nistgħu nagħmlu management u tindif ambjentali bħal kif għamilna hawnhekk fil-Park tal-Majistral, però proġetti bħal daw irid ikollhom sistema ta' funding adegwati biex ix-xogħol ikun jista' jsir. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-politika ambjentali Robert Kutajer, kif ukoll il-President tal-MZPN Gabriel Mikallef u l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali George Kembri li jiffurmaw parti mill-cluster tal-ambjent.